Il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li l-Partit Nazzjonalista għandu id-dritt li jtella deputati ieħor minn distrett biex jagħmel tajjeb għall-iżbali li seħħ fil-proċess elettorali fl-2013. Iżda, l-istess qorti ħassret is-sentenza preċedenti illi tat siġġu ieħor lill-Partit Nazzjonalista fuq 13 distrett. F'sentenza twila 80 paġna l-Qorti Kostituzzjonali preżeduta mill-Prim Imħallef sostniet li l-Partit Nazzjonalista ma kellux raġuni jitlob siġġu ieħor mit-13 distrett għaliex m'hemmx xhieda konklusiva li l-10 voti li l-Partit Nazzjonalista qal li ntilfu kienu tassew ta' Fredrika Zoppardi. Għalhekk il-qorti qalet li l-ilment tal-Partit Nazzjonalista kien inkorrett u ma tistax tgħid li dawk l-10 voti kienu se jagħmlu differenza. Iżda peress li żieda ta' siġġu wieħed biss twassal biex in-numru ta' siġġijiet fil-Parlament jiġi biż-żewġ kif ma tippermettix il-Kostituzzjoni, il-qorti sostniet li l-Partit Nazzjonalista seta' jingħata biss jew żewġ siġġijiet jew xejn u mhux wieħed kif ħaqqu. Il-qorti daħlet fil-matematika tal-proporzjonalità fejn qalet li peress li l-Partit Nazzjonalista ħaqqu siġġu u kwart huwa eqreb ta' 2 milli xejn. Għalhekk minkejli l-appell naqset mir raġun tal-Partit Nazzjonalista u ma tatx raġun il Fredrika Zoppardi kellha talloka żewġ siġġijiet żejda. Dan jixed kemm fil-verità l-Partit Laburista kellu dritt li appella s-sentenza preċedenti li ma kienitx korretta, saħa Roberta Bella, l-avukat tal-partit. Naturalment, il-qorti rriformat is-sentenza u dikturi li kemm kellu raġun il-Gvern u l-Partit Laburista li jippreżenta l-appell li ppreżenta. Fil-fatt, il-konklużjoni prinċipali tal-ewwel qorti ta' din il-qorti kienet illi l-Partit Nazzjonalista, id-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma kellhom ebda raġun f'dak illi qalu sal-lum, kellu biss il-Partit Nazzjonalista u limitatament fuq distrett wieħed u mhux fuq żewġ distretti. Il-Qorti Kostituzzjonali saħqet ukoll li la Claudette Buttigieg u lanqas Fredrika Zoppardi ma kellhom id-dritt li jresqu l-ilment għaliex m'għandhomx interess ġuridiku. Il-qorti ma qablitx li Buttigieg kienet imċaħda mid-dritt tagħha li tiġi eletta bil-kwota u ħassret ukoll l-ordni magħmula lill-Kummissjoni Elettorali sabiex tagħmel regolamenti meħtieġa li jippermettu li jerġgħu jinfetħu l-att tal-voti illi diġà inħalqu.